L-Avukat Ġenerali ġdid ukoll spiċċa suġġett ta' qasma u firda fil-Partit Nazzjonalista. Iż-żewġ fazzjonijiet li bħalissa qed jikkampanjaw għal kandidati rispettivi tagħhom biex xi ħadd minnhom isir kap tal-partit spiċċaw jgħidu affarijiet konfliġenti fuq materja nazzjonali. Filwaqt li f'istqarrija uffiċjali il-Partit Nazzjonalista awgura lil Dr. Victoria Buttigieg li ntażlet bħala Avukat Ġenerali, il-kelliem għall-Ġustizzja tal-istess partit Jason Azzopardi infexxi attakka lil Dr. Buttigieg fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. L-istqarrija tal-Oppożizzjoni kienet iffirmata mill-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu Adrian D'Elia li bħalissa għaddej bil-kampanja tiegħu għall-kap. Dan fil-waqt li Jason Azzopardi huwa fost l-ewlenin mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li nsab wara Bernard Gregg. Li D'Elia u Azzopardi ma jaraw xejn majn mhux xejn ġdid. Fil-ġimgħat li għaddew Jason Azzopardi qal mal-medja li kien injorat mill-kap tiegħu Adrian D'Elia għal 3 snin sħaħ fuq mozzjoni privata li ressaqu. Il-Partit Nazzjonalista spjega kif Jason Azzopardi ressaq Private Members Bill mingħajr ma kkonsulta mal-kumplament tas 27 membru l-oħra tal-grupp parlamentari kif isir minn kull deputat qabel tiġi preżentata mozzjoni jew liġi simili. Il-Partit Nazzjonalista qal il-grupp parlamentari approva li tresqu numru kbir ta' mozzjonijiet li rriżulta li kien l-istess Jason Azzopardi li ffirmhom. Qal li Jason Azzopardi ċertament li tħalla jaħdem tant li kien l-aktar deputat li ressaq mozzjonijiet fl-aħħar snin u anke kien firmatorju ta' mozzjonijiet u liġijiet privati li tagħhom u ma kienx direttament responsabbli jew ma kienux jaqgħu taħt id-dekasteru tiegħu. Intant bejn il-kap nazzjonalista Adrian D'Elia u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi hemm proċeduri l-qorti wara li D'Elia ressaq protest ġudizzjarju fil-konfront ta' deputat nazzjonalista Jason Azzopardi minħabba li dan allegatament xerret qlajiet malafamanti fil-konfront tiegħu. Min-naħa l-oħra Jason Azzopardi ressaq kontroprotest kontra D'Elia u talbu biex jieqaf iħarref.